f'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sena tat-tajba minn hawn ftit ieħor ser jibda prime time tal-lejla. Il-lejla ser nospita lil Cyrus Engerer, membru parlamentari Ewropew. Għal Cyrus din is-sena hija waħda mill-iktar eċitanti għax fil-fatt fih dan l-Unjoni Ewropea ġifdat bin-numru ta' rwoli mill-aktar importanti. Cyrus vaċiferu ħafna fuq il-fatt li tfal ġejjin minn fejn ġejjin dejjem għandhom isibu is-sapport mis-soċjetà. Dan is-suġġett kien il-punt ta' tluq ta' diskors mill-iktar intimu li Cyrus ta' dwar it-tfulija tiegħu fl-aħħar tas-sajf li għadda. Diskors li Cyrus jiddeskrivih bħala l-iktar diskors personali li qattatu lill-karriera tiegħu. Niltaqgħu ma' Cyrus minn hawn ftit ieħor għax prime time ħajibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal For the love of food, Golden Drop. This is the new Seat Arona At Continental Cars. United Colors of Benetton. Eleve Feminex hija mediċina ġdida biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Total Tools Malta. Is-sena tat-tajba u nilqakom għal prime time illum 23 ta' frar, passeqreb li jispiċċa it-tieni xahar tas-sena u nkunu qegħdin passeqreb għall-istaġun tar-rebbieħ. Dawk li ma jħobbux ix-xitwa bħali aħbarijiet tajbin għalihom. Wasal il-ħin biex nilqakom mal-mistieden tiegħi il-lejla. Slimis, il-kbir fost l-taħwa u dejjem kien voċiferu għal soċjetà ugwali. Nilqa' miegħi lil Cyrus Engerer. Sena tat-tajba, Cyrus, kif int? Tajjeb, ta' Grazzi tal-eċċettajt l-istadina, tista' takkomoda ruħek. Dil-ġemma Malta allura. Allura tkun iktar rilassat. Eżatt. Insomma, rilassat b'ċertu punt għax inqas vjaġġar. Inqas vjaġġar. Immaġina li l-aġenda xorta waħda Mimlija. tkun mimlija. Tradizzjoni ta' prime time ikolli bżonn nirreġistra l-kull min jiġi hawnhekk. Tajjeb. Isem u kunjom? Cyrus Engerer. Cyrus Engerer. Data ta' twelid? 28 ta' Settembru 1981. 1981. Għalaqt 42. 41. Ħatalaq 42. Eżatti. Skużani, Ixxejħniex. zitlek waħda, ma jaqbilx. Fejn inti wieled, Cyrus? Il-Pietà. Pietà. Residenti? Birkirkara. Birkirkara u Brussell. U Brussell u Strasburgu. U Strasburg. Professjoni? Gradwat fil-politika Ewropea. Gradwat fil-politika Ewropea. Cyrus, qudiemek dis-sena għandek sena mill-iktar eċitanti fih dan l-Unjoni Ewropea, b'numru ta' rwoli vera interessanti. Bħalma kienu l-aħħar 3 snin. Fil-verità għandi numru ta' rapporti u liġijiet illi ingħatajt il-fiduċja biex niktibhom jiena u ninnegozjahom jiena fil-Parlament Ewropew u naħseb allura ħanalqu s-sena u l-leġislatura tal-Parlament Ewropew daqsxejn with a bang għax affarijiet daqsxejn kbar. Cyrus, f'liema fażi ta' tfulija tiegħek jew ta' żużija tiegħek irrealizzajt li l-politika hija l-karriera li trid? Domt ħafna mara l-żajta. Jena ġej minn familja politikament imħalta, ġifier naħat ommi laboristi minn Toffjani dawk hekk akkaniti ħafna, inħat missieri kienu nazzjonalisti akkaniti wkoll. U allura dejjem kienu kun hemm daw id-diskussjonijiet fuq il-mejda tal-ikel u l-Christmas u kullum kien dwar politika u ħadd ma jaqbel ma' xulxin. Naħseb iddeċidejt meta kont nistudja politika Ewropea. Batwalija kienu żewġ partiti biex noħroġ kandidat magħhom għall-Kunsill Lokali u mbagħad minn hemmhekk bdiet it-triq u llum qiegħed fil-Parlament Ewropew. Cyrus, intom 2 jew 3 aħwa qegħdin? 3. 3 u inti l-kbir. Il-kbir. Iġifieri kemm hemm meta bejnietkom? Bejni u aħti sentej, però mbagħad hemm 7 snin bejni u bejħija. It-tlieta li intom taqblu għax taqblu jew taqblu għax ma taqblux? Naħseb illum naqblu ħafna aktar milli konna meta konna żgħar. Ġifieri jiena u ħija hemm daqsxejn ta' distanza bejnietna fl-età, imma niftakar moħħti konna nkun naqbdu ma' xulxin u min ħajweħħel f'min. Eżatt, illum il-ġurnata naħseb illi naqblu ħafna. Cyrus, dejjem tkellimt li t-tfal ġejjin minn fejn ġejjin għandhom dritt li jsibu sapport mis-soċjetà. Ekku, għandek tfal li twildu familji fqar, familji sinjuri, mingħajr ġenituri, tfal li għandhom realtajiet totalment differenti u naħseb li bħala soċjetà wieħed mill-għanijiet prinċipali tagħna għandu dejjem ikun dak illi naraw illi kull tifla, kull tifel ikollha l-istess opportunitajiet biex ilħaq il-ħolm
tagħha. Ġifieri jekk inti ġej mill-ifqar familja li teżisti single parent biss u għandek kollox kontrik fis-soċjetà, inti xorta tista' tilħaq il-ħolm tiegħek għaliex għandek soċjetà illi ħattik kull opportunità biex tista' tilħaq l-istess affarijiet li jilħqu innaf dawk it-tfal li jitwildu fil-familji ta' nies sinjuri ħafna. Ġifieri. Cyrus, dan it-twemmin kien il-punt ta' tluq l-ispunt għal diskors mill-iktar intimu, mill-iktar anqal li tajt fl-aħħar tas-sajf li għadda. Ħana raw siltad minnu, u mbagħad niġu lura u nikkummentaw. Raw bajnejhom bosta ingredjenti li faċli ħafna iwaslu għal falliment. Ommi u missieri dejjem ħabbew lili u lil-ħuti, pero waqt li qegħdin irabbuna kellhom ġlieda kbira xerfu. Forsi waħda mill-ikbar ġlidiet, id-dipendenza fuq id-droga. Id-droga eroina, li naf kemm ġabet familja rkubtejhom u li farket il-ħolm ta' ħafna tfal. U kien waqt dak iż-żmien meta ma jkollok xejn, illi biex issalva trid soċjetà illi ssostnik. Soċjetà li ttik kull opportunità biex anke inti minkejja li l-familja tiegħek ma tistax ittik dak li għandek bżonn biex tirnexxi, ikollok soċjetà għaqdiet volontarji u gvern li jipprovdulek l-għodot kollha biex inti tkun tista' tilħaq il-potenzjal kollu tiegħek. Kemm jingrati li dak iż-żmien fit-tmeninijiet sibt qafas li wassal lili u lil-ħuti biex aħna nirnexxu wkoll. Cyrus, kemm domt taħsibha biex tagħmel diskors daqshekk personali? Ma tantx, lejliet kont qiegħed nieħu drink ma' Randolph konna l-belt. Ġi raġel out of the blue fuq il-mejda tagħna li xkonna barra ikellimna u bażikament dan qalilna li f'ħajtu spiċċat kif spiċċat minħabba li ma kellux l-imħabba tal-ġenituri tiegħu. Dan kien lejliet il-konferenza ġenerali. Kont għadni minix ċert dwar xi nitkellem kelli idea, imma x'inqomt filgħodu biex nikteb id-diskors. Għamilt lejl naħseb fuq dak li għal dak ir-raġel u għadd bil-fors irid nitkellem fuq il-fatt li għal dan ir-raġel u ftakart ħafna fl-istorja personali tiegħi u taħuti kemm importanti illi jekk inti jkollok ġenituri li ma jaslux forsi fejn tistennihom is-soċjetà jew fejn nixtiequ aħna, għandu jkun hemm l-istat illi jieħu dak l-irwol u li jiftaħ l-opportunitajiet għal kulħadd. Allura ma tantx domt u ktibtu f'xi sija. Ħallija li wara li ktibtu nkun onest, ġifieri bdejn ngħid jien żgur ħammur ngħid dan li qed ngħid għaliex qatt ma kont kellimt fuq dan is-suġġett, dejjem qatt pass lura u naħseb kienet wara ħafna żmien kien dak id-diskors li qabel ma tlajt nagħmlu kelli ħafna problemi fl-eċitament butterflies in the stomach. Però min jaf wara dak id-diskors kemm kien hemm nies li jagħmlu kuntatt miegħek u apprezzaw il-kuraġġ. Iva, ħanajlek anke meta issa kont naraħ bdejt niftakar fis-silenzju perfett li kien hemm fis-sala. Iva, l-espressjoni ta' minn beda jara. Għaxak il-ħin, taf inti titla fuq l-stage, normalment inti titkellem tara nies iparlaw, min jinnafet jonos, ġviri dawn huma affarijiet normali meta għandek sala minn miljan nies quddiemek. Imma f'daqqa waħda waqa' silenzju. U naħseb dak is-silenzju aktar ġabni konxju ta' dak li kont qiegħed ngħid. That said, u anke jienu niftakar jienu miex lej id-diskors, jien ma bdejtx mal-ewwel fuq hekk, bdejt fuq affarijiet oħrajn u li djajt għal dak il-mument. Jienu nitkellem sakemm wasalt għal dak il-mument f'moħħi kelli dal-waqt ġejja tipo ma tantx baqali paragraf baqali. Tajt indawwar kollox u nitkellem fuq xi ħaġa oħra. Imma ovvjament bqajt għaddej u kuntent ħafna li samt dik l-istorja nittama li l-iktar ħaġa li nkun nixtieq f'xi ħaġa bħal din hija li jekk hemm xi ħadd illi ikun jagħti segwe xi spiċċa fuq l-aħbarijiet gazzetti u dal-affarijiet. Jekk hemm xi tifel, tifla illi qegħdin familja li huma jemmnu illi għalihom il-ħajja tkun impossibbli, forsi nista' nagħti ftit tama l dawk in-nies għaliex jiena nikber dejjem kont ngħid illi fuq għal diversi affarijiet ta' ġifieri l-fatt li tkun gay pereżempju u affarijiet oħrajn tajt imma kif m'hemmx nies illi huma bħali li rnexxew fil-ħajja. Mhux nies huma bħali li qed jirrepreżentawna fil-Parlament Ewropew jew jiena f'xi ħaġa differenti. U allura tama li dik it-tifla, dak it-tifel jafu li isma' hemm nies bħali jien nista' nagħmilha wkoll, kull m'hemm bżonn huwa il-determinazzjoni tiegħi u l-impenn tiegħi biex nasal.
Total Tools, super on quality, super on price. Cordless Impact Wrench, 20 volts lithium-ion battery, complete basket, żewġ batteries u charger, għal prezz ta' €246. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. Cyrus, ftit ta' snin ilu qudiem dak li beda jiġri l-Polonja ma stajx toqgħod kwiet. Iva, kien ħaġa naċċettabbli li tara li jkollok gvern fl-Unjoni Ewropea illi iħeġġeġ kunsilli lokali biex niftehmu jgħidulhom municipalitajiet huma illi jibdew idaħlu liġijiet fis-cities tagħhom, fl-irħula u fl-ibliet tagħhom illi ma jħallux persuna tkun imini li jagħmluha kważi legali li inti tkun gay, transgender, li inti ma tistax turi l-identità tiegħek, trid taħbiha. U l-mument li inti qed tkun gay fil-pubbliku għal kemm ma nafx tfisser dil-ħaġa għax tkun int minn int fil-verità fil-pubbliku, inti qed tagħmel xi ħaġa li hija legali. Huma sejħulhom LGBT free zones illi huma kienu jgħidu ġifieri l-kunsill lokali tagħna f'din il-lokalità aħna ħilsin minn nies li huma LGBTIQ fil-pubbliku. Però b'dak li għamilt inti, bl-inizjattiva li mexxejt il-qudiem inti, dal-fatt huwa legali li jsir. Iva, illum li għamilna huwa dan bħala Parlament Ewropew ħassejna l-ħtieġa li nagħmlu xi ħaġa. Konna jiena u grupp ta' 6 oħra li konna qed ninnegozjaw din ir-riżoluzzjoni fejn għadna le. Dak li qed jgħid il-Gvern Pollak huwa inaċċettabbli. Anzi, l-Unjoni Ewropea għandha tkun l-opposta, għandha tkun żona ta' ħelsien għal kulħadd u minnu. Allura iddikjarajna l-ewwel darba fl-istorja lill-Unjoni Ewropea bħala żona ħilsa għal kull minnu LGBTIQ u kulħadd jista' jkun min irid. Naħseb hija xi ħaġa storika qatt ma saret u xi ħaġa li ħallet il-frott għaliex aħna konna din ngħidu li jekk ikollok bħal Polonja, per eżempju, semmejna l-Polonja b'mod speċifiku, dawk il-municipalitajiet illi jkunu għadin jirrestrinġu l-nies tagħhom li jkollhom il-libertà u jkunu huma minn huma, mela ħajkollhom problemi biex jieħdu l-fondi tal-Unjoni Ewropea. Infatti rajna numru ta' lokaltajiet ta' bliet illi reġġaw lura dak li kienu għamlu. Having said that, xort għandek il-Gvern Pollak li għadu sallum il-ġurnata fl-imkien ma' dak tal-Ungerija illi jopponu bliktar mod aħrax il-libertajiet ċivili u li persuna tista' tkun gej. Daħlu numru ta' liġijiet illi ma jħallux lil dak li jkun, issa mhux ngħid jiżżewweġ kif nistgħu nagħmlu hawnhekk li għandna l-ugwaljanza li f'pajjiżna, ma literalment laqqas jista' jingħaf laqqas tista' tmur fuq television pereżempju tajt li inti gej. Din hija realtà fl-Ungerija u daħlu liġi li jgħidulek ma tmurx tajt din il-kelma jkun qed isegwu it-tfal pereżempju, se jkollok tfal illi huma nfushom ikun qed jirrealizzaw li forsi huma differenti minn ħadd ieħor u jibdew jaraw illi l-gvern tagħhom qed jgħid il-dinja xi ħaġa ħażina qas biss tista' tgħidha fuq television. Ġifieri immaġina fejn qegħdin daw żewġ pajjiżi. Cyrus, qabel mmorru għar-riklami, kurzita waħda żgħira, ħanaqlbu naqa' fuq il-ħajja personali. Kemm inti kif ukoll ir-raġel Randolph it-tnejn qegħdin fil-politika. Fil-ħin liberu jekk qegħdin ma' mejda tal-ikel jirnexxielkom ma titkellmux fuq politika. Diffiċli ħafna. Huwa t-topic l-iktar topic li nitkellmu fuqu. Ħammorru naqa' żgħira ta' riklami kif niġu lura ridek tirrakkunta l-istorja tiegħek ta' Randolph u ta' Oli. Dak il-kelb li sibtu r-Rabat. Nitkellmu dal-waqt iqgħu hemmhekk. Total Tools, super on quality, super on price. Tool set komplut, 7 xaxen b'162 biċċa għodda, għal prezz ta' €780. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. Felix, it's great to be a cat by Robbie Williams. The life of a cat is so lovely, and each day Felix appears. I'm certain that it's great to be a cat. Felix by Purina. Variety is the spice of life. When it comes to cheese, we're all after quality, taste, and variety. Fior di Vita. If it's cheese, it's Fior di Vita. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilaqgħu lura l-lejla qiegħed fil-kumpanija tajba ta' Cyrus Engerer, membru parlamentari Ewropew, tkellimna dwar il-kisbiet tiegħu fil-Parlament Ewropew, ix-xogħol li qiegħed jaħdem fuq u però wkoll tkellimna dwar il-fatt kemm importanti li jkollna soċjetà ugwali. Cyrus, qabel tlaqna r-reklami għedlek li nixtieq tirrakkunta l-istorja tal-kelb Oli. Ejja, it-tieni istorja li ħanajt li
tibda minn konna din niklu barra. Darba rabat mhux il-belt. Konna din niklu u naraw dal-kelb insomma jidher mitluf baqa' ġej direttament għal fuq il-mejda tagħna konna fi pjazza ir-Rabat u ġielab magħna u da bdejna ngħidu ma fiex ġejjin il-sidin tiegħu fejn huma. Għalaq il-ħanut ma konx nafu x'ħan għamlu ċempenna lill-animal welfare u bażikament skoprejna li ma kienx iċċipjat, ħadd ma kien jaf ta' minnu u spiċċajna b'għażla jew nieħduh magħna d-dar jew nkella ma nafux se jiġri minnu dal-kelb. U ovvjament iddeċidejna li nieħduh magħna id-dar. Għamilna semmejni Holly, kif għadt inti, kważi Nelly, viċin. Viċin. U ħadnih magħna id-dar wara ġimgħa minnilu ċippa tessijiet kellu daqsxejn ta' mart fejjaqnieh ukoll. Wara 3 ġimgħat naraw post fuq Facebook ta' tifla. Wara 3 ġimgħat? Ija, għamilna żmien nippruvaw nfittxu l-owner u qatt ma sibna l-ħadd. Wara 3 ġimgħat naraw post fuq Facebook kien ittella dak nhar stess u bir-ritratt ta' kelb jixbu ħafna. U kemm miktub insomma ntilef dan il-kelb fir-Rabat u ovvjament ċempilt il-persuna. Ċempilt irrisponditni tfajla ta' kienet tagħmel l-flow levels laqas lej levels kienet da żgħira. U għalt li intilef il-kelb tagħhom sa lessit l-eżamiet tfittex il-kelb. Għatla ma nafx jekk mhux il-kelb li għandi. Legalment stajt inżommu għaliex kwa għaddew 3 ġimgħat imma ovvjament għad jekk huwa ta' din it-tfajla. U morna ċemplit li Randolph kien imsifer kien il-Latvija fuq xogħol, jien kont qiegħed Malta ovvjament u mort niltaqa' ma' dil-persuna u Oli xinra fil-verità kien jismu xi ħaġa oħra sejta mhux kien jismu. Xinra lil dit-tfajla marjab magħha u jifraħ magħha. Iġifieri rafa. Iva rafa u beda jab magħha waħd ovvjament mela jafa. Il-problem hemmhekk bdiet meta tħalt fil-karozza jien biex immur lura u dal-kelb ġiġri warajja u daħal fil-karozza qabli. Ġifieri letteralment trid jerġa' jiġi miegħi. Trid jiġi miegħi, imma rrid imur magħhom fl-istess ħin naħseb rid jaqgħad il-familja ma nafx. Min jaf kemm kien konfuż miskin. Iva u spiċċa ġabni ħażin ħafna, spiċċajt. Randolph mistaġni kemm emozjona ruħu. Randolph kien jagħti il-Latvija Riga fuq xogħol ċempiltlu kont ngħidlu sma' rajt dal-advert tajt inċempillhom x'nagħmel ċempilt u dal-affarijiet u kien qed jikol ma' ħabib tagħna ma' Mark Vella Bonici li huwa s-segretarju internazzjonali tal-partit u Randolph literalment infaqa jibki f'restorant li kienu fuq il-mejda. U Mark Vella beda jħossu skomda x'kont iħares lihom. Allu sma' allu jekk noħroġ barra kalma xi qed jaħsbu li għaddejjin minn xi ġliema matrimonjali. Ħasbu li kellhom xi break-up kera. Cyrus, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi il-lejla napprezza li sibt il-ħin u iktar napprezza li qsamt dawn il-ħsibijiet tiegħek mat-telespettaturi tagħna. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri l-apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi il-lejla grazzi għal Golden Drop għalik. Għandna żejt ta' żebbuġa li meta tikkombinaħ mal-ingredjenti favoriti tiegħek żgur ser toħroġ dik it-toma perfetta. Naf li l-ġurnata tiegħek tkun impenjattiva immens u għalhekk għalik għandna numru ta' vitamini berokka biex dejjem taffronta l-ġurnata bl-iktar mod enerġetiku kif ukoll grazzi għal yogiti għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' tejjiet naturali f'dan iż-żmien tas-sena m'hemm xejn isbaħ milli talaq il-ġurnata flimkien ma' yogiti. Grazzi għal Sera Bajjada u Sky Spirit Fitness Lounge għalik għanna ktib bil-fuq minn 40 riċetta li kollha kemm huma vera tajbin, però la darba ikollhom mhux tajb li mhux biss li jkunu tajbin imma wkoll ikunu tajbin għal saħtek. Grazzi ħafna. Grazzi. Serata it-tajba. Lilkom it-telespettaturi ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi, infakkarkom li fl-aħħar ta' din il-ġimgħa eżattament nhar il-ħamis li ġej ħanħabbru min huma r-rebbieħa ta' kompetizzjoni li kellna għaddejja f'dawn l-aħħar ġimgħat flimkien ma' Purina Pro Plan. Jekk intom battu ritratt tal-kelb jew tal-qattus tagħkom segwu s-social zone bonici.tv għax hemmhekk tistgħu taraw ir-ritratt tal-kelb jew tal-qattus tagħkom jekk kien ir-rebbieħ ta' din il-kompetizzjoni li kellna għaddejna. Tridu tistennew sa nhar il-ħamis li ġej biex tkunu tafu min kienu r-rebbieħa. Jien minn hawnhekk nixtieq ngħid grazzi lil Żara tal ħadu ħsieb jipprovdu lil ħwejjeġ u ħaniltaqa' magħkom eżattament għada fit-8 ta' filgħaxija. Sa dan it-tant il-lejl tajjeb. Saħħa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Eliv Feminex hija mediċina ġdida biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Total Tools Malta. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express.
Eva Garden. Privé Hairdressing. Oriental. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.